L-operazzjonijiet kollha li mhumiex ta' urġenza ġewwa l-Isptar Mater Dei dalwaqt se jiġu posposti u dan biex l-isptar jiffoka aktar fuq il-pandemija tal-coronavirus. Il-ġurnal The Sunday Times of Malta jkwota lill-kap eżekuttiv tal-isptar Silja Falzon illi konfermat li se jkun hemm slowdown b'mod sinifikanti fl-operazzjonijiet u li eventwalment jitwaqfu b'mod komplett. Dan kollu se jseħħ fil-jiem li ġejjin biex jittieħdu miżuri drastiċi biex jiġi kontrollat il-virus. Din il-miżura mhux se taffettwa operazzjonijiet urġenti li se jibqgħu jsiru anke jekk in-numru ta' każijiet tal-COVID-19 jiżdiedu b'mod drammatiku. Il-postponiment operazzjonijiet mhux urġenti huwa kruċjali qalet il-kap eżekuttiv ta' Mater Dei u dan biex it-teams mediċi jkunu aktar iffukati biex jieħdu taħriġ għall-virus. Sar appell ukoll biex kemm jista' jkun ħadd ma jersaq lejn l-isptar jekk ma jkunx hemm il-ħtieġa u li wieħed jekk ikollu bżonn jikkomunika mat-tabib tiegħu anke permezz tat-telefon. Silja Falzon qalet ukoll li l-isptar huwa ppreparat jekk is-sitwazzjoni teskala u kkonfermat ukoll li s-sala tal-emerġenza qed tkun anqas iffullata minn qabel fejn qed ikun hemm bejn 60 u 80 pazjent li qegħdin jiġu trattati kuljum.